Hello. Jennifer. Tinċans għax ġejjin fuq idaw. Le, program. Ismani, jara rekordjar il-loba, għax niġi d-daru nħassallek it-tiċ. Tifimni? Il-video ta' t-tiċ kollu ħassarulek. All right? Love you, qalbi. Love you. Fissafu għajna. Jekk ħassarna l-video ta' t-tiċ, ma tanx tidher li tħobba fil-verità. Isma jena li għam ta' zublu garax hi. Ġejta unnek bħala il-learner uffiċjali. Instructor tiġi, mux learner. Inti jinġi l-għallimtek xolok, jena jekk kriti kull learner, sa fejnu da, kurason, kurason. Sorry, kurason hija mara. Ejja? Ejja. Millum waħdi. Ma dik, il-sabija. Jalla, jissa, Isma, muħok jgħak. Ejja, edukazzjoni, fidej. All right, hey. All right, zoblu kif. Mela, tu għadċab ċejpa. Tista' nisħoġġa karozza? Mela, ħalli nispjega l-ek se namlu tajjeb. Okay. Mela, jena naf li inti tħobb kanta u xek waqt l-suq. U l-lum li ħanamlu ħanalmek kanta sew. Tajjeb, għax da tkanta fuq il-palk moti, ma tkanta fil-karozza ma tiħor. Ovvja, skill Mela, ieħor. iftaħ il-bieba, Ovvja. iftaħ il-bieba hi. Trakka, nej, jidħol bil-kwiet jek, poġġi, orrajt, fuq essa, mela, esma nisew, bħalissa Ej, eda, il-karozza. imma mami. Maħat. Wahdek, prosit. Issa, jek nidħol jien, tajjeb, kun eda, Malijem, ta' zoblu. Brava fl-imkien. U jek nirsaq lejk jek, xit kanta int? Xtaqbat kanta? Love is in the air. Everywhere you look around. Di, ara, ħani xellek l Kantali. Kem kantajna fl-imkien. Brava, Toma ġab ċejpa, brava. Issa, issa, nibdaw nsuqu. Naħi saqajk bu mara Stanna, saqajk. So, ġelli per bil-mod. Alright, issa tinsuqu tajjeb. Sewa. U naraw ma xiex ħan iltaqaw, forsi nkantaw xie kanzunet toħra. Għara d-dilmazza, lili, nejkel nġejbek jien. L-ispet. Għabli teħela 10,000, jek t-tuntuwa. Mera? Mela, s-seksir. Għaxix weħilta int? Mela. Ma min weħilta? Għalla, s-najdlek. Mela, s-sejja. Għanihtlu għal kanzunet toħra, tajjeb. Imma ġaċċempillek ommok bil-bluetooth, tajjeb. Ejja, xit kanta? Għawn jien mama. Kemm brava, raġej. Ma nafiex jien. Ma tafix. Zoblu ma titlaq l-isteri. Hoppla, għatna ta' zob. Naħadna xaħġa, tinċas. Mux ta' għal darba. Allura, ma biex tamen. Ara xamilna. Zob, Xamilna. di xini, issa dissa namlu bija. Xit kanta, meta najdlek dissa namlu bija. Minna, xsejsi. Kanara. Minna, Kemmi brava. xsejsi. Wesħi brava. Zoblu redeta t-ċabċab. Boħħak jew. Sorry. Din l-izballi ta' għamel, Sorry. Mela, immaġina, tara. Għandi distractions imma jinsatu ma jkollix. Fejn bħalissa, fi traffic għedin, il-mar soħtem. Taraħ rajtu dak il-montun kif ħarġlek. Le, Mela, xit kantalu dak il-montun tal-la ħarġlek. xinkant? Ejja, xandek diski, sekk kantalu. Għarri, xinkantali? Ejja, mandekx wahda li toffendih, xandek mill-repertwar tijak, mandekx. ċej? ħanina, tfalek wahda jenu kanta maħħa 1, 2, 3. Kek, zvoga. Alright. Jasla, waqqafa, għaw. Kon ktibta fl-album ta' Mela li qabel. miss, iktiblu wahda li toffendi n-nis għax dik għanda missin. Ejja tajba, brava, Kolla zoblu!